11 sena wara li kellhom lil binhom Isaac, il-koppja Brian u Ellison kellhom lit-tewmin Len u Jacob, fejn kollox kien jidher normali. Sakemm 3 snin wara indunaw li kellhom problema fil-mobbiltà tagħhom u anki fit-taħdit. Indunajn imma li għal-tri kienu qed jaqgħu ħafna. Ellison magħhom full-time minn dejjem minn twildu. Morna għand il-pediatrician u għallinna li it's normal, li hija normali. Imma ma kienieċ għal u l-fur u bdiet ħatibqa tidher li fejtfa l-oħra qed jaqgħu iżjed, naqbdu l-kuluri mbagħtu, tazza, niċċaqalqu u rreferewna biex nibdew CDAU. Minn hemm l-hemm waqaf nix naħdmu. Omm it-tewmin Ellison qalet li mhix faċli għaliha li tkun mat-tewmin 24 siegħa kuljum. Jibsa ħafna hu, pereżempju biex iżomm id-dar nadifa. Jibsa ta' vera, li naja, qed innaddaf bil-lejlu, ma tista' timmaġina, naja u naja. Ħafna ġiri u bihom, ġiri irid il-laħħaq ma' kollox. Minkejja l-isfidi, il-familja Galja li hija familja involuta ħafna fl-isport anki professjonalment, qed tagħmel minn kollox biex Len u Jacob itejbu saħħithom bl-isport. Huwhom Isaac li għandu 20 sena u li għalih it-tewmin huma il-mimmi tajneh qed iħarreġ lil-ħutu fil-boxing. U bil-boxing tarahom jaqdu boxing position, nibbu tagħhom u jibqgħu hemm. U dik hija xi ċosa bieħa li hija ħafna. Allura aktar nipprova nagħti dik l-effett fuqi biex nitrenjom. Brian qal il jemmen li bdin is-sitwazzjoni ta' wliedu jista' joħroġ ħafna ġid għaliex qed jaħdmu biex iqajmu kuxjenza fuq il-bżonn ta' aktar sport. Għalli bħalissa jippruvaw jiksbu biżejjed fondi biex wliedu jingħataw dik li tissejjaħ hippotherapy li ssir fuq iż-żiemel u li tajn tfal b'diżabilitajiet differenti itejbu saħħithom. Il-ħolma tal-familja Galja hi li meta jikbru Len u Jacob jieħdu sehem fil-Paraolimpjadi. Aħna nemmnu li eventually xi darba jirrappreżentaw l-Malta fil-Paralympics. Jiġifieri u kif tgħidlu ma xi qed jgħinu kin-nies jgħidulek ejja aħna naħdmu għax aħna rridu mmorru l-Paralympics. So il-ħolma dik hi, whatever you do, you have to have a goal u there's the early, u eventually għandna wieħed li forsi jiflaħna iktar żmien, imma l-hemmhekk il-ħolma u ħanibqgħu nħolmu. Dream big. Il-familja Galja ma jħossuhomx sfortunati li għandhom lil Len u Jacob, anzi jħossuhom imbirka li bl-enerġija u entużjażmu li għandhom għall-isport se jagħmlu differenza mhux biss f'uliedhom iżda f'uliet ħadd ieħor. Bħalissa dejjem b'kampanja sportiva Don't Be Afraid, Just Believe, għax verament jemnu li fil-ħajja u x'inhu l-ostaklu jekk tibqa' temmen u taħdem se tasal biex tagħmel id-differenza f'ħajtek u f'ħajjet ħadd ieħor.